Żewġt irġiel ta' 54 sena mis-Swieqi u raġel ta' 26 sena mill-Mosta rispettivament ġew arrestati wara operazzjoni brabta ma' qabda kbira ta' sigaretti tal-kontrabandu. L-operazzjoni fis-Swieqi bdiet għall-ħabta tal-ħamsa tal-Ħamis filgħaxija. Kelliem għall-Pulizija qal li kollox beda minn rapport ta' serq ta' pakketti ta' sigaretti minn imħasen fix-xatt tal-Belt, serq li kien ilu għaddej għal diversi jiem. Minnu fih il-Pulizija bdiet b'operazzjoni bejn ir-reati maġġuri id-distrett tal-Belt u dwana Maltija fi triq il-qazza fis-Swieqi fejn kienu qed jinżammu is-sigaretti. Min tfittxija li saru instabu 13 il-kaxxa li fihom 6,490 pakkett bi kważi 130,000 sigarett. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u mhux esklus li kien hemm aktar sigaretti maħżuna jew misruqa. Passiġġier li wasal Malta minn Bucharest qed jinżamm il-Pulizija l-aktar investigazzjoni wara li nqabad li kienet iġorr 75,600 euro fi flus kontanti li ma kinux iddikjarati. Meta kien mistoqsi r-raġel qal li hu ma kienx qed iġorr flus kontanti miegħu, iżda l-uffiċjali mid-Dipartiment ta' kontra l-ħasil ta' flus fi ħdan id-dwana ma kinux konvinti u għamlu tfittxija fil-bagalja tiegħu fejn instabu aktar minn 75,600 euro fi flus kontanti. Skont il-liġi min ikun ħajivvjaġġa minn u lejn Malta u jkun ħajġor aktar minn 10,000 euro fi flus kontanti jew ċekk għandu jinforma l-dwana.